il-mod kif Franġisku jifhem jinterpreta li maħabba li jladu tiegħek qabel ma hija maħabba materjali fiżika hija imħabba spiritwali li inti l-min jonqsok tħares lejh kif Alla jħares lejh f'kelma waħda għax hu l-mulej li jħares lejn il-qalb tal-bniedem, il-mulej li jħares lejn ir-ruħ tal-bniedem u dnub kif itebbaħħa. Franġisku qed jistedinna eżistijej biex quddiem persuni li lilna jonqsuna aħna nikkonvertu. Nibdlu l-mentalità tagħna kif inħarsu din xulxin. Din mhix ħaġa faċli. Faċli tagħmilha ma' min iħobbok, faċli tagħmilha ma' min jurik rispett, faċli kif qed tagħmel jien bħalissa titkellem dwarha. Imma kemm diffiċli meta xi ħadd tuħru weġġek fil-verità u inti titnikket dbati mhux għax weġġek imma xu qed jidneb. Vera hija mħabba lejn l-dewwa. Jini affaxxinani jeżisti għax Franġisku biex wasal f'din ir-realtà kien bniedem li għamel mixja vera fil-ħajja tiegħu. Biex bniedem jasal li jħobb dan il-mod verament nesa lilu nnifsu. Vera nesa lilu nnifsu. Vera jgħix il-kliem li qal San Pawl not kollox bħala knis, inkluż id-batija tiegħi hija knis. Ħdejn l-ħbir li hemm li nara fil-Kristu. Għax meta tara fil-Ġesu tibda tħobb ħalu. Tibda tħobb kif iħobb Ġesu. Tibda tara r-realtà kif jara Ġesu. Tibda tħares lej il-destin tal-bniedem kif jara Ġesu. Tibda tħares lej il-ħajja tal-bniedem kif jara Ġesu. Tibda tħares lej il-futur tal-bniedem sal-mewt u wara l-mewt kif jara Kristu. U allura eżistijej ejjew nħallu dil-kelma ta' Franġisku. Illum tispirana, tisfidana, tqawwina, issaħħaħna, tiftħilna orizzonti ġodda, tapprofondixxi l-ispiritwalità tagħna. Jien kif qed tidħobb il-għadu tiegħi. Hija timbagħti għax narah jidneb. Però San Franġisk jagħmel il-qabża wkoll minn din l-imħabba spiritwali għal din l-imħabba wkoll li nurruha fil-konkret. U jkompli jgħidilna hekk. U jfittex li jurih li jħobbu bl-emil tajjeb li jagħmel miegħu. L-ewwel ħaġa Franġisku jgħidilna mela quddiem l-ewwa tagħna infittxu li nuru li nħobbuhom. Mela infittxu ċe hija inizjattiva tagħna, hija ħidma li tittamel int, hija commitment li tittamel int. Ma tix tistenna li l-bajtra tqaf qalqek, ma tix tistenna l-opportunità tiġi, ma tix tistenna li ħadd ieħor jagħmel l-ewwel pass, tfittex int. Iġifieri int tittamel xi ħaġa. Bħalissa eżisti tiġuni f'qalbi intom li forsi għandkom l-dewwa membri fil-familja tagħkom. Kemm għandna familji eżistijaj mkissrin, saru edewwa ta' xulxin minħabba wirt, minħabba testament, minħabba affarijiet materjali, minħabba li dak ħali għal-kelma u dik ħadet għalija għal-azzjoni u dik ħadet għalija x'tinti pretendejt li tagħmel hekk u liħor pretenda li inti kellek tagħmel hekk. U kemm min-nies li xi darba konna ninħabbu fil-familja nispiċċaw familji mkissra. Ix-xitan kemm qed jinganna, kemm qed ikisser u kemm nibqgħu għomja. Qegħdin imbagħtu eżistijej għaliex qed nidimbu, qegħdin iħossu xulxin, jiddispjaċina li dnub qiegħed jammar fina, li dnub qed isaltan. Franġisku qed jgħidilna wkoll, fittex int li turi l-imħabba. Fittex li turija, toqgħodx tgħid jekk jiġi ħabtu l-bieb, jien nilqahom b'qalbi kollha, min issa nostakola, imma mhux ħankun jien li mura nħabbat il-bieb tagħhom. Franġisku dak li qed jgħidlek. Għamel int dan l-ewwel pass. Fittex li din l-imħabba turija. Mela mhux li tgħid ara jiena imħabba f'qalbi għandi għalihom, jiena m'għandi xi għalihom, jiena ma nabodhomx, imma hi il-bot minn xulxin. Inħobbhom imma l-bot minn xulxin, inħobbhom il-bot. Le, huwa ngan fin tax-xitan, għażis hija, għażis uħti. Il-mulej permessa sa' Franġisk qed jgħidlek fittex li turija din l-imħabba. L-imħabba li ma turijiex mi imħabba xejn. Kif tista' żżomm l-imħabba f'qalbek u l-imħabba ma ssirx azzjoni? L-imħabba mhix emozzjoni. L-imħabba mhix ninżomm distanza minn ħaddieħor. L-imħabba tissarraf f'azzjonijiet konkreti. Għalhekk qedilkom San Franġisk jaqgħad spiritualità mistika daqshekk profonda li kapaċi jħares lejn id-batija li dnub jikkawża lil bniedem
fl-istess ħin kapaċi għada ma jemil daqsek prattiku illi jinti turi fil-konkret li jinti tħobb. U tħobb ara kif jgħida Franġisku, fittex li jurih li jħobbu bl-emejjel tajba li jagħmel miegħu. Mra dil-maħabba titturi li l-anfisa f'emil u emil tajjeb li tagħmel ma' dik il-persuna. L-emil, x'inhu dak l-emil li inti tista' tagħmel u m'intix tagħmlu? Limu dak l-emil tajjeb li taf li għandek tagħmel ma' dak li għadu tiegħek u m'intix tagħmlu? X'inhu jżommok milli tagħmel dan? Ħafna drabi eżistijaj tista' tkun il-biża' li żommna. Ħafna drabi jista' jkun l-egoizmu, is-supervja, il-jien ġewwa fija li ma jħallinix li nagħmel dan l-ewwel pass. Imma Franġisku kif sab il-qawwa biex jagħmel dan kollu? Franġisku dil-qawwa eżistija saba fil-li kif jituri jimxi fuq il-passi ta' Ġesu. Franġisku bekk eħx dan kollu, għax mexa fuq il-passi ta' Kristu, għazzam lil Ġesu fiċ-ċentru tal-ħajja tiegħu, għaliex Ġesu ma kienx devozzjoni, għaliex Ġesu ma kienx ħaġa maqfula fil-Knisja, imma Ġesu sar pjan ta' ħajja f'ħajtu. F'daw iż-żewġ dimensjonijiet li Franġisku jagħtina li dbati mhux minħabba dbatija li kkawżawlek, imma minħabba n-nub li għamlu. U li turi li mħabba fil-prattika Franġisku tallimhom minn Ġesu mislub. Ġesu mislub eżistijaj, l-ikbar dbatija tiegħu mhijiex id-dbatija li aħna kkawżajnilu, imma d-dbatija li jara dnub fina. Li jara dnub fina x'qed jikkawża lilna. U propju bid-dbatija tiegħu rid jeħlisna minn dan id-dnub. U Ġesu fuq is-salib eżistijaj, mhux bis-sibati minħabba dnub fija, imma Ġesu jerbaħ dan kollu bl-emil tajjeb tiegħu. Fejn iktar jekk mhux fuq is-salib Ġesu kien twajjeb magħna eżistijaj. Fejn iktar minn fuq is-salib Ġesu kien tajjeb miegħek. Ħafirlek wara li jent toffendih tant. Ħafirlek wara li jent tonsu tant. Ħafirlek wara li jent tikkalpes tant. Ħafirlek wara li jent abbandunajtu għal tant snin. Imma l-mulejt jurik it-tjubija tiegħu. Għaliex aħna eżistijaj m'għandniex nagħmlu hekk bejnietna. Min qalbi nixtaq nilkom kuraġġ. Ejjew inħobbu xulxin fil-verità. Ejjew interessana minn ruħ xulxin, mhux biss mill-ġisem ta' xulxin. Maħbubin tiegħi, kif nista' nkunu nsaralu mill-ġurnata u naraġunaw u ngħidu dak jaħseb hu, dik affari tiegħu, jien ma tinfluwenzanix, jien x'interessani. Kif tista' tgħid jien x'interessani minn ruħija, minn ruħ oħti, kif jgħid San Pawl, dak li Kristu miet għalih. Kif jista' jkun int ma jimpurtakx mis-salvazzjoni ta' ruħ ħaddieħor meta Ġesu xerret ħajtu, xerret demmu għas-salvazzjoni tagħna l-koll. Kif jista' jkun aħna ngħidu li nħobbu l-Ġesu u ma nagħtux każ li dawk li Ġesu miet għalihom ikunu l-bogħod minnu jew qrib tiegħu. Għalina ma jfisser xejn. Kemm għandna bżonn eżistijaj nagħmlu din il-qabża li jinteressana spiritwalment minn xulxin, li nħobbu xulxin fir-ruħ tagħna, li nieħdu ħsieb ruħ xulxin, li nitolbu biex ma naqgħux fid-dnub għax intebbaw ruħ xulxin kif jgħidilna San Franġisk.